Jekk jirnexxinna nlaqmu biżżejjed nies bil-booster f'temp relattivament qasir, ma jkollniex bżonn għalfejn immorru għal miżuri estremi. Hekk iddeskriva l-importanza tad-doża tal-booster id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt li kienet ikun intervistat fuq il-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Fil-fatt meta kienet jitkellem dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna bħalissa, id-Deputat Prim Ministru sostna hekk. Għandna soluzzjoni li hija l-booster. Ġifieri bil-booster aħna kapaċi. Jekk jirnexxinna nlaqmu biżżejjed nies f'temp relattivament qasir, illi ma jkollniex għalfejn imuru għal miżuri li huma estremi. U jew jekk nkunu morna l-miżuri li nistgħu nneħħuhom kemm jista' jkun malajr. Id-Deputat Prim Ministru xejjen ukoll id-dubju li jistgħu jqumu f'dawn iż-żminijiet fil-konfront tal-vaċin, dan billi aċċenna statistika partikolari fejn fl-istess żmien is-sena li għaddiet kien qatt ma kenniex vaċin għal COVID-19. Palissa fl-ITU għandna 5 persuni pożittivi bil-COVID. Bħal żmien sena, meta konna għadna ħanibdew nagħtu it-tilqim, kellna l-fuq minn 30 pazjent fl-ITU, u kellna bejn wieħed u l-istess ammont ta' nies fil-komunità pożittivi. Ġifieri bla dubju il-vaċċin u l-booster jaħdem u jaħdem immens. Dwar il-booster ukoll id-Deputat Prim Ministru spjega l-ewwel indikazzjonijiet li qed juri dwar it-tul ta' żmien tal-immunità li joffri. Jidrilna, u imma di żmien irid titna parir, imma jidrilna, il-booster ħajservi għal sena. L-ewwel doża servi ta' 10 xahar. It-tieni doża servi ta' 4 xhur, x'aktarx il-booster ħajservi għal sena. Li jfisser bħalma nagħmlu bl-influenza darba fis-sena nieħdu l-booster. Intant id-Deputat Prim Ministru rimarka l-mira tal-Gvern dwar il-ftuħ tal-iskejjel wara l-btajjel tal-miliet. Tenna kif il-pjan tal-Gvern huwa li jiftaħ l-iskejl u bekk li fil-programm tal-loti tal-booster huwa ta' priorità wkoll għal ħaddiema li jaħdmu fil-qasam edukattiv. Dejjem tajna priorità l-għol nisa s-saxħa mbagħad it-tieni l-edukazzjoni u konna minn kmieni ngħidu l-iskejl li jibqgħu miftuħin. Palissa ċerġew kien hemm fl-Ewropa, ċerġew jgħalquhom, l-iskejl l-Università reġgħu għalquhom ħafna pajjiżi reġgħu għalquhom. Aħna nixtiequ nżommu miftuħin issa, ovvjament ġejjin il-vakanzi tal-miliet, ġifieri għandna dak il-breathing space tal-vakanzi tal-miliet, però nixtiequ li wara l-vakanzi tal-miliet nerġgħu niftuħhom. Għalhekk tajna fil-bidu tilqima lill-teachers kollha u l-istaff kollha tal-iskejjel.